F'kummenti ma' One News, id-deputat indipendenti Jeffrey Policino Orlando jgħid li dak li seħħ it-tnejn li għadda fil-Parlament huwa r-riżultat ta' sitwazzjoni ħażina li ilha tiddomina lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għal dawn l-aħħar snin. Dak li ġara tnejn huwa anka r-riżultat ta' ċertu elements ta' bad feeling li inħoloq tul dawn l-aħħar snin fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Kien hemm diversi deputati, mhux deputat wieħed jew tnejn, li tkellmu semmaw leħenhom meta raw li kien hemm ċerti affarijiet li kienu qed iħassbu mhux lilhom biss, imma anke lill-pubbliku in ġenerali. Flok rajna kif għamilna biex inkoraġġejna d-dialogu u rajna kif għamilna biex forsi anke nimxu l-qudiem f'dan ir-rigward. Kien hemm dan l-us and them mentality, voldiri min isemma leħnu, min juri tħassib kważi jiġi attakkat. Policino Orlando jiddeskrivi l-aħħar sena b'dan il-mod. Inti kollok deputat li qed juri biċ-ċar li ma jistax ikompli jaħdem mal-gvern u dana ilu jorieh l-Onorevoli De Bono għal numru ta' xhur. Naħseb jiena iva għattajna kważi issa sena pajjiż in a state of suspended animation. Id-deputat indipendenti jgħid illi ma jaqbilx li l-pajjiż ħalla jidħol f'element ta' inċertezza li jinsab fih. Dana mhuwiex vot kwalunkwe, dan huwa vot tal-baġitu. Issa għadda dak li għadda, jiena ma konċ nħalli li naslu għal din l-estremità, vuol kont neveta speċjalment li ndaħħal il-pajis, jew nirriska li ndaħħal il-pajis f'element ta' inċertezza f'dan iż-żminijiet partikolari tas-sena. Iżid li għalkemm id-data tal-elezzjoni ġenerali hija prerogattiva tal-Prim Ministru, il-kampanja elettorali kellha tkun mill-iqsar possibbli. Kont nittama wkoll li wara li ġara dak li ġara, l-kampanja elettorali tkun mill-aqsar possibbli, għax il-pajjiż żgur li ma jagħmilux ġid li jibqa' fi stat ta' inċertezza. Dwar il-Partit Nazzjonalista, Policino Orlando jgħid li nies bħal Richard Kakija Caruana u Austin Gatt ma jistgħux ikunu fdati bis-saħħa li għandhom. Ma ħassejtniex komdu li nkompli nimmilita f'partit li wasal fl-estremità li jiġi hijacked totalment minn individwi li bl-attribwiti kollha tagħhom ma nħoss li jistgħu jiġu ħanajdu hekk fdati li ikollhom l-inkarigu li fil-fatt għandhom u s-saħħa li fil-fatt għandhom. Qed nirreferi għal Richard Kakija Caruana u għal Dr. Austin Gatt. L-arroganza ta' dawn it-tnejn in-nies hija fl-opinjoni tiegħi fattura ewlieni għal fejn wasalna fil-fatt fejn wasalna. Ma' One News, Policino Orlando jgħid li ma jistax jifhem kif issa qed jingħad li hija ħasra li matul din il-leġislatura ma ġewx indirizzati kwistjonijiet bħal liġijiet tal-finanzjament tal-partiti u tal-koabitazzjoni. U dan għaliex dawn ilhom jissemmew snin sħaħ.